Żagħżugħ ta' 14-il sena mill-Mellieħa sofra ġrieħi serji kawża ta' splużjoni li seħħet fl-għerien li jinsabu fl-akwati magħrufa bħala qasam barrani fil-Mellieħa. Min tarif li kiseb One News jirriżulta li kienu għal-ħabta tal-11 tal-ħadd bil-lejl x'kien il-pulizija ġiet informata miċ-ċentru tas-saħħa tal-Mosta li ddaħħal żagħżugħ isofri minn ħruq estensiv. Xin waslet fuq il-post il-pulizija stabilixxiet illi iż-żagħżugħ kien flimkien ma' żewġ ġuventur oħra, wieħed ta' 15-il sena minn San Pawl il-Baħar u ieħor ta' 16-il sena mill-Mellieħa jilagħbu fl-għerien minn fejn ġurnata qabel inħaraq in-nar tal-festa tal-Mellieħa. F'dawn l-għerien illi allegatament jintużaw bħala mħażen għall-affarijiet tan-nar instabu karti, kanen u oġġetti oħra relatati man-nar tal-ajru. Jirriżulta li tard il-ħadd bil-lejl dawn iż-żgħażagħ daħlu fl-ar u bdew iqabdu l-oġġetti li kien hemm fih fejn mhux esklus li kien hemm ukoll murtal tal-festa. Fsalt minnhom l-ar ħannar u nfirex f'ħakkatajn. Evidenti il-ħruq estensiv fuq in-naħa ta' barra tal-ar. It-tliet ġuventur ħarbu minn fuq il-post iżda nqabdu ftit wara għaliex wieħed minnhom mara l-kura fiċ-ċentru tas-saħħa. Bl-inċident kien informat il-Maġistrat tal-Assa li ordna inkjesta filwaqt li l-Pulizija tad-Distrett qegħdin jinvestigaw il-każ.